L-Arċidjoċesi ta' Malta rreġistrat surplus ta' 3,400,000 euro għas-sena finanzjarja tal-2021. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li dan kien riżultat ta' dividend mill-Bank APS li huwa entità tal-Arċidjoċesi minn bejgħ ta' proprjetà u mill-ġbir mill-parroċċi. Is-surplus ġie reġistrat wara dħul ta' 6.9 miljun euro. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi Michael Paċeros qal li s-surplus irreġistrat se jservi biex matul din is-sena ikompli isostni l-ħidma tal-Knisja. L-Arċidjoċesi qalet li minkejja l-ġbir fil-knejjes ma laħaqx il-livelli ta' qabel il-pandemija, żdied b'26% meta mqabbel mal-2020, sena li matula l-knejjes kienu nagħlqu għal 3 xhur kawża tal-imxija. Intqal ukoll li jidħul mid-donazzjonijiet, kerijiet tal-proprjetà, attivitajiet ta' ġbir ta' fondi u fondi pubbliċi biex jitmexxew l-iskejjel tal-Knisja żdiedu kollha. L-iżviluppi pożittivi fil-qasam turistiku li qed jirkupra wkoll ħalla effett tajjeb fuq il-finanzi tal-Knisja f'Malta. Matul is-sena li għaddiet ġiet irreġistrata żieda fl-infiq min-naħa tal-Knisja ta' 4 miljun euro fuq is-sena ta' qabel minkejja li l-ispiża fuq il-manutenzjoni, ir-restawr u l-konservazzjoni naqsu b'aktar minn 400,000 euro. L-Arċidjoċesi ħalset 1,800,000 euro f'taxxi.